Nar it-tnejn. 26 ta' Diċembru. L-għada tal-Miliet. L-aktar jum importanti tas-sena. L-aktar jum importanti tas-sena. Ġurnata fejn ninaqdu flimkien. Flimkien b'solidarjetà. Hemm bżonn l-għajnuna tiegħek. Int importanti ħafna. Għax bis-saħħa tiegħek. Int qed tkun parti mill-għajnuna. Int ser tkun l-għajnuna. Malta għawdex int u jien. Kollha f'daqqa. Għall-istrija. Kif tista' ma ċċempilx? Grazzi. U xerret il-kelma.